Iċ-ċentru Laburista Fraħa Ġdid waqqaf mit-sena ilu f'Novembru tal-1923 kien l-ewwel gażin politiku f'Fraħa Ġdid u tret wieħed tal-Partit Laburista f'Malta. Kien iffrekwentat minn ħaddiema fil-parti l-kbira tagħhom nies tat-tarzna li kienu jaħdmu pass il-bot. Dan il-gażin kien twaqqaf 3 sin wara il-bidu tal-Kamra de Lavoro jew kif inhu magħruf illum il-Partit Laburista. L-ewwel ċentru Laburista kien faċċata tad-dar tat-tabib Pawlu Boffa. Xarej wara ċentru Laburista mexa l-Strada Lampuka matul it-tieni gwerra dinjija kellu jalaq il-bibim tiegħu bħal bosta ċentri waqdiet oħra. Ma tmiem il-gwerra l-Kumitat Distrettwali kien iżomm il-laqgħat f'kamra fil-loġġa bis-swit il-gażin tal-banda. F'Jannar tal-1954 il-Kumitat Distrettwali ħa postu u beda imexxi il-ħidmiet tiegħu mill-gażin li kien biddel ismu għal Malta Labour Party Club. Il-ftuħ uffiċjali sar fl-ewwel ta' Jannar tal-1955 mill-mexxej Laburista ta' iż-żmien il-Perit Domin Kumintov. Wara 9 snin bi pwadba mal-bini ta' Knisja Parrokjali f'Diċembru tal-1962 il-gażin iċċaqlaq għal post akbar u isbaħ. Niżel iżjed l-isfel fl-istess pjazza u kien infetaħ minn Domintov. Dan il-gażin issemma Dar il-Ħelsien u dam jopera minn hawn għal 30 sena sakemm inqered fl-ispużjoni f'Marzu tal-1992. 4 xhur wara it-tiġrif tiegħu saret applikazzjoni twaqqih sħiħ kif ukoll għal bini ta' ċentru Laburista ġdid. Iċ-ċentru Laburista issa semma Maggie Moran infetaħ uffiċjalment f'April tal-1997 mill-Prim Ministru ta' iż-żmien Alfred Sant minn fejn jopera illum il-ġurnata.